Triq tal-Papa f'Birzebbuġa hija fost l-ewwel toroq li qed titranġa mill-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta. Il-parti rurali tat-triq hija lesta, filwaqt li bħalissa dej xogħol fuq il-parti residenzjali. Malta benefikat minn fondi Ewropej ta' madwar 10 miljun euro għal toroq rurali, filwaqt li l-Gvern qed jalloka fondi biex it-toroq jitlestew kompletament. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch innota li toroq rurali inaqsu l-inkonvenjent fiċ-ċentru tal-lokal. Mhux biss jissarfu f'toroq aħjar, imma anke jissarfu f'sistemi ta' traffiku aħjar u allura n-nies jistgħu jaqsmu minn parti għall-oħra tar-raħal b'inqas inkonvenjent u inqas konġestjoni fil-qalba tal-lokalità. U dawn irdu nkomplu nisfruttaw b'mod pożittiv. Rodri Karwana, l-Project Manager ta' dawn ix-xogħlijiet, qal li Infrastruttura Malta konsultat ma' diversi entitajiet bħal Malta, l-Water Services u kumpaniji tal-komunikazzjoni biex isiru l-pjanijiet qabel ma titlesta t-triq. During the course ta' xogħlijiet ukoll kien hemm xi żviluppi fejn inqalgħu ċertu affarijiet ma kienx previsti u rajna kif daħħalnihom dana sabiex mhux issir it-triq mbagħad wara jkollu jinqala x-xogħol. Is-Sindku ta' Birzebbuġa esprima s-sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol li qed isir f'isem ir-residenti. Minħabba din it-triq ir-residenti huma kuntenti ħafna x'dawk li joqogħdu l-erja tal-Papa li jkunu ħajġdu lejn ħalfar. Qed isibuha konvenjenti ħafna għalihom. Barra minn hekk dej jiswiet ukoll biex innaqsu t-traffiku minn ġol qalba ta' Birzebbuġa. Ma li titlesta triq tal-Papa se titkompla l-parti residenzjali ta' triq tal-Ġebel. Il-parti rurali tal-istess triq saret ukoll mill-programm ta' fondi Ewropej għal toroq rurali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.